Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Siedna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżissuti ninsabu fil-5 ħadd tar-Randan, bħalhom ġimgħa waħat il-Passjoni mbagħad għandna l-ġimgħa imqazza. Il-liturġija tal-kelma f'dan il-jum naraw il-dan Ġesu li għandu mħabba kbira lejn min jidneb. Fejn il-bniedem jikkundanna lil-midneb, Ġesu b'imħabba kbira, b'delikatezza kbira, jgħin lill-persuna biex terġa' tqum għal ħajja eterna. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija fejn niltaqgħu ma' Ġesu fil-kelma, imma anke fl-Ewkaristija ejjew nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra ta' dan il-missier li tant iħobbna. U nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza u nitolbu maħfra. Disa tal-lum ser namlu b'suffraġġju għar-Roħ Leli, Karmenu u Ġejsin Vella. Nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-kom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-sieb, bil-kliem u bil-għamil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija lejjen Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u li l-kom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna, eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna ħtijietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina l-għajnuna tiegħek biex bil-ħeġġa kollha ta' qalbna nejxu b'dik l-istess imħabba li urina ibnek meta kien moti għal-mewt għalina u li hu Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarrem il-ktieb tal-profeta Iżajija. Dan jgħid il-mulej li fetaħ triq fil-baħar, modija fl-ilmijiet qawwija. Dak li ħareġ karrijiet u żwiemel, eżerċu rġiel qalbina f'daqqa, inxteħtu fl-art biex aktar ma qamux, inħlow bħal fit ftila u nfow. La tiftakrux iżjed fi ġrajiet li moddi, la taħsbux fuq dak li ġara qabel. Arawni, sejr nagħmel ħaġa ġdida, feġġet issa, għadkom ma ttendejtux, se niftaħ triq fix-xari, xmajjar fid-deżert, ifaħrun il-bejjem selvaġġi, ixakali u liet innam, għax noħroġ l-ilma fix-xari, xmajjar fid-deżert, biex nisqi l-poplu tiegħi, il-maħtur tiegħi, il-poplu li sawwar talija, biex ixandar it-tifħir tiegħi, il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Salm risponsorjali ngħidu flimkien, kbir femilu l-mulej magħna, ngħidu flimkien, kbir femilu l-mulej magħna. Meta l-mulej reġġa' lura l-imjasra ta' Sijon, konnisna mitlufa f'ħolma, imbagħad bid-daqq imtela fomna u blajjat ta' ferħ ħilsilna, ngħidu flimkien, kbir femilu l-mulej magħna. Imbagħad bdew jgħidu fost il-ġnus, kbir femilu l-mulej magħhom, kbir femilu l-mulej magħna. U aħna bil-ferħ imtlejna, ngħidu flimkien, kbir femilu l-mulej magħna. Biddel mulej xortina bħal widin tan-negeb, dawk li jiżiraw fid-dmuħ jaħsdu blana ta' ferħ, ngħidu flimkien, kbir femilu l-mulej magħna. Huma u sejrin imorru jibku, iġorru ż-żerrija ta' żrieħ, iżda huma u ġejjin lura jiġu bana ta' ferħ, iġorru qatet f'idejhom, ngħidu flimkien, kbir femilu l-mulej magħna. Għarim il-littra ta' San Pawla Apostlu lill-Filippin, ħuti, jiena not kollox bħala telf, ħdejn il-qlieħ kbir li hemm fil-linara fil-Kristu Ġesu Sidi. Minħabba fih rrid li nitlef kollox u not kollox bħala knies biex nirbaħ lil Kristu u nkun ninsab fih.
mhux għax għandi xi ġustizzja tiegħi dik li tiġi permezz tal-liġi, iżda dik li tiġi permezz tal-fidi fi Kristu. Il-ġustizzja ġejja minn Alla u mibnija fuq il-fidi. Irrid naraf lilu u l-qawwa tal-qawmien tiegħu mill-imwiet u naqsam miegħu id-batijiet tiegħu u nsir nixbħu fil-mewt biex jirnexxieli nikseb il-qawmien mill-imwiet. Minix ngħid li jiena ġa ksibtu jew li jiena ġa perfett, imma nross il-qudiem biex naħtaf dan bħalma Kristu Ġesu ġa ħataf lili. Ħuti, ma jidirlix li dan ġa il-ħaqtu, imma ħaġa waħda ngħid. Waqt li ninsa lil tawarajja kollu, jiena nagħmel ħilti kollha biex nilħaq dak li hemm qudiemi. Niġri l-qudiem lejn it-tmiem biex nikseb il-premju li għalih Alla qed isejħilna hemm fuq fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Erġgħu duru lejja biqlubkom kollha jgħid il-mulej għax jien twajjeb u ħanin. Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak iż-żmien Ġesu telaq lejn l-għolja taż-żebbuġ. Imma għada qabel is-seba' reġa' mar fit-tempju. U l-poplu kollu ġie ħdejh u għad bil-qiegħda jgħallimhom. Imbagħad il-kittieba u l-Fariżej ħadulu quddiemu waħda mara li kienet inqabdet fl-adulterju. Huma għeduha fin-nofs qalulu, Mgħallem, din il-mara inqabdet fil-fatt fl-adulterju. Issa fil-liġi tagħna Musè ordnalna biex nisa bħal dawn inħaġruhom. Int imma xi tgħid? Dan qalulu biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq xi jixluh. Imma Ġesu tbaxxa lejn l-art u beda jikteb b'sebgħu fit-trapp. Billi dawk beqgħu jistaqsuh qam dritt u qalilhom min fostkom u bla dnub jitfala hu l-ewwel ġebla. U reġa' tbaxxa jikteb fit-trapp. Kif semgħu jgħid dan qabdu u telqu wieħed ibda mixjuh. Ġesu baqa' waħdu mal-mara u jaqaf fin-nofs. Qam dritt u qalilha dawk fejnhom mara. Ħadd minnhom ma kkundannak? Ħadd, Sinjur, qaltlu. Mela anqas jiena ma nikkundannak, qalilha Ġesu. Mur u millum il-qudiem tidnibx iżjed. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin quddiem storja fatt illi hu verament drammatiku għax hemm persuna ikkundannata għal mewt li mhix ħaġa sabiħa. Tajjeb, waħda mill-affarijiet li jiena tgħallimt il-Vanġelu aħna ġeni nisemgħu u naqraw u nibqgħu fl-istorja u nimmissjaw jew ma nindunawx bid-dettalji li għamel Ġesu, bid-delikatezza li Ġesu għamel f'dan il-Vanġelu ma' din il-mara midimba. Jiena llum meta qrajt dal-Vanġelu nirringrazzja lil Alla li Alla ħajġġudikani mhux il-bniedem. Għax kieku jiġġudikawna l-bnedmin
ilna mitfewin fl-infern aħna. Illum naraw il-dan liben ta' Alla li b'delikatezza jerfa lil din il-mara li tilfet kull nur li kella u b'delikatezza jikkonvertija, jerġa' jagħtiha l-ħajja. Il-ħadd li għadda rajna l-dan il-missier jistenna l-dan liben bimħabba u jerġa' jagħtih l-unur ta' iben. Mela ħanitilqu bil-mod għax il-Vanġelu kif qedtilkom tajjeb li naraw u naqraw eżatt ċerti dettalji. L-ewwel dettalji li laqatni jiena li Ġesu għamel lejl jitlob. Din ħafna taqbżilna f'dak iż-żmien Ġesu telaq lejn l-għolja taż-żebbuġ imma għadda lejl imma l-għada qabel is-sebħ reġa' mar fit-tempju biex il-poplu kollu ġeħdeh biex jitgħallem. Kemm hu importanti jittalb qabel ma nagħmlu xi missjoni anki aħna s-saċerdoti. Għandna l-kittieba u l-Fariżej li kienu f'dal-Vanġelu veru juruna kemm kienu nies bil-Taljan malinji, kemm kienu nies verament kellhom il-ħżunija f'qalbhom, però anke l-dawn Ġesu ma jikkundannawhomx, jipprova jsalvhom. Sa naraw aktar il-qudiem. Araw xi mħabba Ġesu kellu lejn il-midinbin. Xi mħabba Ġesu għandu lejna. X'għamlu dawn? Probabbli għadu jistennew kien jafu għal din mara. U mill-Vanġelu nistgħu nikkonkludu li din ma kienitx xi mara li kellha żmien ta'. Di kienet mara li kienet imwiegħda feru sija lil xi ħadd. Għax kieku kienet miż-żewġa u ħakmet f'adulterju, kienu jgħalquha mhux iħaġġru għax il-liġi tal-Lut hekk kienet. Tiftakru li l-Marja kienu ħajħaġġruha lill-mara ta' Ġuseppi Alla għax fleru sija fil-weda li kienet imweda lil Ġuseppi ħarġet ilha. Ġifieri it-tfajla kienet probabbli bejn 16 sa 20 sena. U dawn il-Lut u l-iskribi u l-Fariżej għadu jistennewa biex jaqbduha fil-fatt. U x'għamlu? Kaxkruha fit-tempju. Rexuha ma' kulħadd. Tefewha f'nofs it-tempju, kulħadd jippunta subajja lejja, jikkundannawha biex joqtlu imma mhux hekk biss. Permezz ta' din il-kundanna rridu jikkundannaw il-Ġesu wkoll. Jippruvaw jgħidilna l-Vanġelu stess, dan kollu għamluh biex iġarbuh ħalli jkollhom fuq xi jixluh. L-intenzjoni tagħhom kemm għal dik il-mara, kemm għal Ġesu kienet li jikkundannaw. Dan huwa l-bniedem, din nagħmluha aħna ta' fil-ħajja tagħna. Nagħmluha ma' ħadd ieħor, nagħmluha forsi mal-membri tal-familja, nagħmluha fuq ix-xogħol tagħna. Lesti u nużaw il-Knisja u nużaw il-liġi tal-Knisja jew it-tagħlim tal-Knisja biex nikkundannaw il xi ħadd. Kemm nisemgħu aħna din. Imbasta jmur il-Knisja u jmur u ma jużaw kliem iktar kiefer, imur jitqarben. U min minna u den biex jirċievi l-Ġesu waqqas jiena ħadd minna għax kollha kemm aħna midinbin. Imma aħna lesti li nikkundannaw. Imbagħad issib nies, anke forsi saċerdoti, illi jużaw id-difetti tal-Knisja anke biex ikissru lil Ġesu. Għax ma jarawx. L-isqof għax ma jarax dak. Il-qassisin għax ma jarawx dak. Isa l-Knisja jatijaj jew tal-isqof. Il-Knisja ila 2025 sena. U ħadd ma jaqrida nies. Ħallukom li l-Knisja ħajaqrida xi ħadd. Għax dik mhux jiena ma tiddependix minni. Tiddependi minn Alla. Kien hawn imperi kbar, imperu Ruman, imperi kbar li kollha tkissru. Potenzi kbar kollha tkissru, il-Knisja għadhem u tibqa' għax mhix fidejna. Imma ħafna minna, mhux intom ta' forsi, imma jkun hawn nies li mela ma mmurx Knisja, qishom il-Knisja qed jiġu għalina, għal qassejs jew għall-isqof.
Il-Knisja tiġi biex tiltaqa' ma' Ġesu. Il-Knisja tiġi għax temmen li Alla jfisser xi ħaġa għalik. Jekk ma jfisser xejn, almenu rispett għal dawk li għalihom tfisser xi ħaġa. Jien nemmen li dawn in-nies ikunu qed tniggizhom il-kuxjenza ta' almenu baqa' xi ħaġa tajba f'qalbhom. U biex jgħidu u jserħu l-kuxjenza li ma jmurux knisja, iwaħħlu fil-Knisja li maħmuġa. Veru fiha d-difetti tagħha l-Knisja għax magħmula mill-bnedmin. U ħajibqa' jkollha d-difetti dejjem kellha, anke fi żmien Ġesu. Ġewda tradih l-apostli telquh. Ma nerġgħu niġu għal dak li qed ngħidu. Ġi dan nagħmlu aħna wkoll tagħlek dak li qed ngħid. X'il-Vanġelu rridu impoġġuh. Ġifieri din il-mara neżżewha minn kollox. Neżżewha mill-unur, neżżewha tant neżżewha minn kollox illi ħarset wiċċa lejn l-art. U fil-waqt li kulħadd qed jikkundannah ħares lejha u jipponta sabaħ Ġesu x'jgħidilna l-Vanġelu. Ġesu tbaxxa minn l-għoli niżel fil-livell tagħha. Iċċappasu wkoll bid-dnub magħha. Kienu qed jippuntaw subajhom lejn Ġesu wkoll. U x'inbeqgħu jirsistu billi dawk baqgħu jistaqsuh għam dritt. Ġesu ma ħareġ ġajnejja biex ma jikkundannajiex il-mara. Ġesu meta mmorru midimba qudiemu ma jħares ġajnejna għax iħobbna. Imma fejn kien hemm bżonn qam bil-wieqfa u ħares ġajnejhom dawk li qed jakkużawha. Għax anki lilhom irid isalva. Fil-fatt x'inġabhom ftaħħom li anke wkoll huma medimba minn m'għandux ġnub jitfa' l-ewwel ġebla. Mija forsi kienu huma stess, Ġesu kien jaf qed jgħid, mija forsi kienu huma stess li marru ma' din il-mara. Għalhekk kulħadd telaq. Ġesu jħares f'għajnejhom, imma mbagħad xi niġibhom ftaħħom jerġa' jitbaxxa jgħidilna. Dawn huma ġesti ta' Ġesu li rridu narawhom. Ġesu qam xi 3 jew 4 darbit mill-art jinżel huma ġesti ta' mħabba. Wara li ġibhom ftaħħom ma kkundannhomx niżel reġa' fl-art għalikom hija wkoll salvazzjoni. Alla volja qed tippruvaw twaqqgħu lili wkoll. Jiena naf li intom midimba wkoll, imma hemm is-salvazzjoni għalikom qallhom lill-Lut u lill-Iskribi. Ma dawn telqu. Għax ma kienux kapaċi jaffaċċjaw li huma midimba. U Ġesu jerġa' jitbaxxa. U ma jħares lejhom biex ikunu jistgħu jitilqu jekk iridu, biex ma jikkundizzjonahomx, imma talabhom li jekk iridu s-salvazzjoni hija għalihom ukoll. U dawk li jitilqu ma dawk in-nies li ma jridux jersqu lejn il-qrar, li jitbedu mill-Knisja. Li nista' niġi l-Knisja, nisma' l-quddies u ma nersaqx lejn din l-imħabba ta' Ġesu il-qrar, ir-rikonċiljazzjoni. U l-qrar eżisħuti forsi tort tagħna l-Knisja wkoll ta'. Nippruvaw naħsbu ftit kmieni għall-qrar. Mhux waqt il-pritka. Aħna nibqgħu nagħmlu l-qrar waqt il-quddiesa veru. Imma il-qrar kieku tistgħu tiġu ftit qabel aħjar. Jien dejjem niġi ftit kmieni qabel dil-quddiesa. Fit-8 nippruvaw nkun hawn. Kif tista' tagħmel żewġ sagramenti fl-istess ħin? L-Ewkaristija u tqer. Titlef il-Vanġelu, titlef il-liturġija tal-kelma, x'di l-kelma talla. Biex tagħmel sagrament ieħor. Ma għandek xejn ieħor nagħmlu li nistgħu għax il-qrar huwa importanti, però nistgħu u nippreparaw irwieħna għall-qrar eżisħuti. Mhux kultant niġu isna ħanixtru xi ħaġa minn ġamagna biex ma nsemmix riklami. Titfa' l-kojn, tieħu dak li għandek tieħu, isna qed nagħmlu il-qrar mhuwiex hekk, il-qrar huwa laqgħa tagħna mal-Alla fejn qed jistennina, fejn iħobbna, fejn irid jaħfrilna, fejn irid jarana nikbru bħalma rrid lil din mara. Din x'kienet il-liġi l-ewwel importanti jew il-persuna? Il-persuna għal Ġesu hija importanti. Jien ma ġejtx jgħidilna biex neqret il-midneb, imma biex insalvah. U id-delikatezza li juża ma' din il-mara u ma' dawn l-iskribu l-Farzejija unika. Raġeta il-ħajja għamu x'intelaq kulħadd qajjem lilha mill-art refaħħa għax u niżel u din hija sabiħa x'anke fil-passjoni u l-mewt. Ġesu jinżel fid-dnub tagħna
jiċċappas bid-dnubiet tagħna. Irċieva tbatija fuq il-kurċifiss għad dnubieti, imma jerfana bil-reżurazzjoni. Jerġa' jerfaħħa jidher mur. Int maħbuba, int għandek valur. Ħadd ma kkundannak. Il-valur li ħadulek jien nerġa' ntihulek. Meta persuna tħoss tifalla ruzzata maħbuba tagħmel il-mirakli. Jien meta ħossni maħbub minn Ġesu kif jien għax il-midinbin għalhekk niġu l-Knisja għax midinbin ta' kull min jiġi l-Knisja jibda minni aħna l-koll għandna bżonn l-imħabba u s-salvazzjoni ta' Alla. Anke jiena, anke s-saċerdoti ta' tasbux li s-saċerdot ma jqerx. Għax aħna kollha għandna bżonn din l-imħabba li nħossuna maħbubin minn Alla. U meta nħossuna maħbubin, tafu kif tinbidel ħajjitna. Għax int meta tħossuk maħbub minn martek, minn uliedek, tagħmel kull sakrifiċċju. U din is-sabiħ tal-imħabba, din id-dinja qed toħdilna, din il-ħajja maġla li qed toħdilna dawn il-valuri sbieħ. Il-valuri li nagħtu ħajjitna lil ħaddieħor, nagħti ħajti lili, niġbor flus għalija, ħsibni fija nfissi, nieħu ħsieb ġismi, nieħu ħsieb lili nnifsi, mhux fiha xejn ħażin ta' imma ninsa lil marti u lil uliedi lil dawk l-iktar eżies għax kollox iċċentrat fija. U hawnhekk li nitilfu. Din il-imħabba kif ħabbna Ġesu rridu nħobbu aħna. Jekk Ġesu tħossok maħbuba minn Ġesu daqshekk, kif ma tħobbx il-uliedek, kif ma tħobbx il-martek. U b'imħabba vera li lest li tagħti ħajtek. Ħani qafaw tax qed indum. Imma kemm hi ħaġa sabiħa, kemm tħossuk ferħan meta tisma' il-dan Ġesu li jittratta lilna li aħna dgħajfejn b'din id-delikatezza, b'din l-imħabba, kif ittratta l din il-mara. Kif ittratta anke l dawk li ppruvaw jikkundannaw lil din il-mara, joqtluha, u din l-istorja suppost spiċċat f'diżastru bil-qtil ta' din il-mara. Tispiċċa bis-salvazzjoni tagħha u l-Ġesu jipprova jsalva anke lil dawk l-istess li provaw joqtluha u provaw idaħlu lilu fix-xibka. Araw x'imħabba jħobbna Alla. Imma forsi ħafna minnhom ma aċċettawx u telqu. Jalla ma nkunux aħna minn dawn in-nies li ma naċċettawx din l-imħabba li qed joffrilna Ġesu f'dan iż-żmien mod partikolari. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Issa hekk ħanamlu l-istqarrija tal-fidi tagħna aħna anke l-kredu ngħiduh blaġla aħna qed niddikjaraw fiex nemmnu ta' fil-kredu, nippruvaw nifhmu x'qegħdin ngħidu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni sar bniedem, salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fi 3 jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtejn u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. U tieżis Alla jrid il-ħajja u t-tiġdid tal-bniedem u jinsa l-passat u d-dnubiet tagħna biex jistedinna nimxu l-qudiem bil-fiduċja. Nitolbuh għalhekk id-don tal-maħfra u bil-kuraġġ kollu ngħidu u Alla oħloq fina qalb ġdida. U Alla nitolbu biex l-insara jkunu strument ta' ħniena fid-dinja u li ta' spiss hi krudila u mingħajr modrija nitolbu biex il-ġustizzja li jissir ma' min jiżbalja tkun mogħtija bl-iskop li dan ifieq mill-iżbalji tiegħu u tkun dejjem tirrispetta d-dinjità tal-persuna nitolbu
biex il-miżżewġin li għaddejjin minn diffikultajiet fil-fedeltà tagħhom lejn xulxin isibu għajnuna flok kundanna biex jerġgħu lura l-imħabba tal-bidu nitolbu biex aħna narfu li l-kobor tad-dnub tagħna huwa meta nippretendu li aħna ħjar mill-oħrajn nitolbu. Missir it-tieba fi Kristu inti ġeddet kollox, aħna nersqu quddiemek bil-miżerja tagħna, int bat lil ibnek il-waħdini mhux biex jikkundannana, imma biex isalva d-dinja. Aħfrilna ħtijietna kollha u għatina li f'ħajjitna nagħnnulek bil-ferħ tal-gratitudni li tatina bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla li tista' kollox għati widen għat-talpum li tagħna u bisaħħa ta' dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek naddaf lil qaddejja tiegħek li minn għandek ħadu t-tagħlim tal-fidi nisranija bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien nrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bħala bniedem u bin Alla ma kkundannax lil midinbin bħala Alla li hu minn dejjem tagħna l-maħfra, hekk ukoll ħenna għalina l-bnedmin li jagħtina ħajja ġdida bil-misteri qaddisa tiegħu. Bih il-qtajja kollha tal-anġli, ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek, flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek u ngħidu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Lej Alla tal-eżerċiti, smewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit.
قديس tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħaj l-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla, ħal kalċi, reġerat lek il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha, għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rridulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li ser nissieħbu nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Llum mod partikulari nitolbu għall-irwieħ tal-familja Vella. Nitolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilinna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, fl-imkien mal-Verġni Mqazza, Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieli tista' kollox, fl-imkien mal-Spiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Qudiem dan il-missier li b'tant imħabba b'tant delikatezza jilqana fih dan biex jaħfrilna dnubietna, ejjew nitolbu t-talba li għallimna ibnu u ngħidu fl-imkien missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek ukoll fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalin, la daħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna, nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek, nħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarix leħtijietna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u laqda li trid fija, li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Għatina l-paċi. Dan huwa l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien jiswew l-insen. Dem ta' Kristu ħarisna ħajja.
U Ġesu li tinsab fil-qalb tagħna f'din l-intimità, dħalt f'relazzjoni intima magħna bl-Ewkaristija, nirringrazzjawk tal-kelma li smajna llum, tal-li għallimtna kemm tħobb lil midneb bliema delikatezza titrattana meta aħna nkunu tlifna l-valur ta' ħajjitna, bliema mħabba tħobbna biex terġa' terfana u terfanna il-valur tal-persuna tagħna. Għamil li nemmnu fik u Ġesu biex ngħixu aktar ferħanin u ngħixu bl-imħabba. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu u Alla li tista' kollox li jenna li nitqarbnu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu, għodna dejjem fost il-membri tiegħu u li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Għanna xi avviżi. Għada il-ħadd 6 ta' April l-lum ġifieri, l-Isqofan Tortew ma ser imexxi l-Via Sagra tull-Olja ta' Ammar, il-Via Sagra li tibda minn fuq it-suntir tas-santwarju fl-4:30. Għalhekk ma jkunx hawn qudiesa fil-5 fis-santwarju. Nħeġġukom biex nieħdu sehem biex bħala pellegrinaġġ tat-tama u nimxu ma' Kristu it-tama u s-Salvatur tagħna. Nixtiequ wkoll ngħidu grazzi lil numru sbieħ ta' volontieri li f'dawn il-ġimgħat ħadmu kemm felħu biex tull-Olja ta' Ammar sar it-tindif meħtieġ, bini ta' diversi ħitan ta' sejjeħ kif ukoll tħawil ta' pjanti ma' kull stazzjon tal-Via Sagra. Nappellaw biex nżommu nadif dan il-post ta' talb fi sbuħija tan-natura tiegħu. Wirja spess nostra bħalissa fil-Mużew ta' Carmine Grima qed tinżamm wirja ta' arti reliġjuża. Issa hu ċ-ċans li takkwistaw xi xbieħa qaddisa biex tpoġġiha f'darek u titlob quddiem il-barka ta' Alla fuq il-familja tiegħek. Il-wirja tkun miftuħa kuljum mid-9 sal-4 u l-ħadd mid-9 sal-ofsinhar. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom minn qalbi l-ħadd it-tajjeb.